Il-President nominat tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen ħatret lil Helena Dalli bħala l-Kummissarju Ewropew għall-Politika Ewropea dwar l-ugwaljanza. Dr. Dalli se tkun l-ewwel Kummissarju Malti li se tokkupa dan id-dekasteru importanti fil-Kummissjoni ġdida magħmula minn 13 mara u 14 raġel. It-tħabbira tal-portafolli tal-Kummissjoni ġdida saret f'konferenza tal-aħbarijiet fi Brussell li matula von der Leyen ħabbret is-27 kummissarju nominat mill-pajjiżi membri Ewropej għal dak tar-Renju Unit. Helena Dalli from Malta has dedicated her political life to equality. She has been serving as Minister for Social Dialogue, Consumer Affairs and Civil Liberties, and for European Affairs and Equality. She will lead the Equality Portfolio. Dalli qalet ma' One News li tinsab onorata li se sservi f'din il-Kummissjoni u bil-fiduċja li wrid fiha il-President eletta von der Leyen. Kuntenta ħafna għax dan huwa qasam milli huwa ħafna għal qalbi u onorata illi tatna portafoll illi hija il-President elett von der Leyen tat ħafna importanza fil-programm tagħha. Dedikat ammont sostanzjali ta' punti fuq dan is-suġġett u tagħtu prominenza kbira. Il-prioritajiet tal-Kummissjoni von der Leyen fil-qasam Ewropew għall-ugwaljanza huma elenkati fittra li l-President bagħtet lil Helena Dalli. Von der Leyen inkarigat lil Dr. Dalli biex fil-5 snin li ġejjin jissaħħaħ l-impenn Ewropew lejn l-inklużjoni u l-ugwaljanza. Hija qalet ukoll li trid tiġi implementata fl-Unjoni Ewropea il-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda dwar id-drittijiet ta' persuni b'diżabilità u li tiġi żviluppata strateġija Ewropea dwar il-ġeneru. Dr. Dalli se taħdem mill-qrib mal-Viċi President Frans Timmermans u d-Daniża Margaret Vestager li ġew innominati bħala Viċi President Eżekuttiv flimkien ma' 6 Viċi Presidenti oħra fosthom Valdis Dombrovskis mill-Latvja li nata l-portafoll tas-servizzi finanzjarji. Fi stqarrija, il-Gvern laqa nomina ta' Dr. Dalli u qal li von der Leyen għandha viżjoni ambizzjuża ta' fejn tittieħu l-Unjoni Ewropea fil-qasam tal-ugwaljanza. Saħaq li huwa ċar li Dr. Dalli ntgħażlet biex twettaq din il-viżjoni minħabba riżultati eċċellenti li ħadmet għalihom u l-kisbiet li saru f'dan is-settur fosthom id-dħul ta' żwieġ indaqs u dritt ta' adozzjoni għal persuni gay. Fuq kollox sostna li din in-nomina hija turija ta' fiduċja f'Malta li f'dawn l-aħħar snin wettqet bidla pożittiva u llum pajjiżna huwa meqjus bħala raġġ ta' dawl kif deskritt minn numru ta' istituzzjonijiet internazzjonali rispettati qal il-Gvern. Fit-tweet il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li von der Leyen għamlet l-għażla perfetta f'Dr. Dalli biex tmexxi l-Aġenda Ewropea tal-Ugwaljanza u li dan huwa xhieda tad-dedikazzjoni ta' Dalli f'dan il-qasam. Il-Ministru għall-Ugwaljanza Edward Zammit Lewis qal li Helena Dalli se tkun katalista tal-ugwaljanza fl-Unjoni Ewropea. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.